Mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħut Lażru batu jgħidu lil Ġesu: Mulej, ara, ħabibek marit. Meta sama l-aħbar Ġesu qal: Din mhijiex marda tal-mowt, iżda hija l-glorja ta' Alla, biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sama li dan marat, baqa' jumejn oħra fejn kien, u mbagħad qal lid-dixxipli: Ejja nerġgħu immorru l-Ludija. Meta wasal, Ġesu sab li Lażru kien ġajlu 4 ijiem fil-qabar. Kif mela semat li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu: Mulej, kieku kont hawn, hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha: Ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta: Jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien milli mwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu: Jiena hu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temmnu inti dan? Weġbitu: Iva mulej, jiena nemmen li inti l-Messija, l-Iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Ġesu ħassruhom anqal u tħawwat ħafna. Fejn qedtuh staqsihom. Huma weġbuh: Mulej, ejja wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-lut qalu: Ara kemm kien iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu: Ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn lama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħassruhom anqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien qar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal: Neħħu l-blata. Marta, oħt il-mejjet, qaltlu: Mulej, issa beda jrejjaħ, ġajlu 4 ijiem mejjet. Qalilha Ġesu: Ma tlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il fuq u qal: Missier, irrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari, biex huma jemmnu li inti batni. Kif qal hekk, għajjat bleħenoli: Lażru oħroġ. U dak li kien mejjet ħareġ, bidejh u riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom: Ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li kien għamel Ġesu emmnu fih. Il-Vanġelu jitħaddet fuq il-qawmien mill-mewt ta' Lażru. Lażru jgħaddi mill-mewt tal-ħajja. Il-bidla kienet drastika fil-li mejjet, fil-li ħaj. Ġesu jsejjaħlu jgħidlu: Lażru oħroġ. U Lażru minn mejjet fil-qabar joħroġ ħaj quddiem kulħadd. Imma dina il-bidla mill-mewt tal-ħajja tista' ssir ukoll bil-mod. Forsi ma tkunx mewta sħiħa, imma bniedem jista' jkun marit u marit gravament u jerġa' jieħu ħajtu mill-ġdid. Allura għandna l-passaġġ mill-mewt tal-ħajja. U l-passaġġ mill-mewt tal-ħajja jista' jkun ukoll spiritwali. Jiena tajt qalbi minn ħajti, jiena m'għandi skop fil-ħajja u nerġa' nara skop u ngħid irrid ngħix għax hemm għal xiex ngħix. Miegħi għandi lil Robert illum li ġentilment taċċetta illi jitkellem magħna biex nifhmu aħjar il-Vanġelu ta' dan il-ħadd. Robert għamel esperjenza ta' passaġġ mill-mewt tal-ħajja, mhux hu innifsu imma t-tifel tiegħu Luke illi kellu inċident eżattament f'Bitilqlejja, iċ-Chadwick Lakes, u għal mumenti Luke ma kienx tajjeb u set anki jitlef ħajtu. Għal-grazzja tal-Alla llum Luke jimxi, jiġri, jilab, jitkellem dawka il-proprjetajiet illi ma kellux wara l-inċident. Tirrakkuntanna ftit kif ġrat din il-ħaġa, hekk anke dak il-qtieħ ta' qalb tal-bidu, mbagħad tibda ġejja t-tama u llum hekk bitbissima għaliex Luke reġa' ħasaħtu. Ifimni dak kien għalina xokk
trement, għax aħna bħala familja qegħdin close ħafna u dejjem flimkien. Allura kien hemm wieħed minna nieqsa il-weġa hija Kbira. inkredibbli, speċjalment x'in kont qed imur l-iskola nixborhom u flok tnej kont qed nixbor wieħed. Xieħor kien l-isptar. Żgur, ġifieri kienet ħaġa Tweġġak ħafna. tweġġak inkredibilment. U tweġġak għaliex ma tafx jekk hux sa ikollok iċ-ċans li terġa' tiġbru mill-iskola lil Luk għax għamel. Tweġġak żgur għamel li moment inti kien ma gravi tafx, ħafna. Sakemm ħajbqa' jimprovja. Laqas it-tobba ma jkunu jafu laqas iridu jiġifieri jitu kittama li mbagħad forsi titlifa għax Għalhekk meta tkun qed imma mill-mument din it-tama kienet veru minima li jista' it-tama jimprovja. ġifieri kienet ħażin jien kont diġà qtajta li mhux jisservajvja ġifieri l-lejl. Ħajbqa' ħaj. Imbagħad tlabt Robert hekk. Mbagħad bla ma trid hemm ġew issib il-fidi tarġa' u tibda toffri kull m'għandek, għasna ġifieri kemm il-darba tlabtu joqtol lili illa biex iżalva t-tifel ġifieri ħajżhom kelmtu. Nisperaw jinsa. Le, ma dika tkun dak il-ħin tixtuq jtik dak li qed titolbu li tgħidlu isma' jiena lest li nofrilek kollox anke lil innifsi. Dak is-sens ġifieri mhux bil-fors. Il-ħaġi għat-tfal u mhix bħalna tajt jien għaddejt minn ħafna f'stejjer għandi 41 issa. Imma t-tifel għadu qasbeda jgħix, allura. Għadu żgħir, kemm għandu? 7 years. 7 years. Ġifieri tkun tridu jagħmel bħal sabu bħal ma tridu jiena. igawdi ħajtu. Allura għal-jom tagħmel kollox. Kif kienet din l-esperjenza? X'jiena fil-introduzzjoni tiegħi għadtek nixtiequ nifhmu dan il-passaġġ mill-mew tal-ħajja. Llum nista' ngħidha x'illum huwa f'saħħtu, ma Luk kien kważi ħallina. Namlu mod konna nurruħ meta beda jqum platta ġin kien jaraħ vojt. Ġifieri laqas kien jara. Affarijiet Laqas li kien jara. jagħmluk depressed ħafna. X'imbagħad tibda tgħidha ħajġi hekk, ħajbqa' hekk. U bil-mod il-mod beda ġej. Iva, da ġifieri jaqqas tazza ma kien jaqbad xejn, jissu nesa kollox. La jimxi. Tazza jaqbadha ħażin bil-kontra. Kellu jitgħallem kollox mill-ġdid. Anka kif idur fis-sodda. Għalhekk inti naħseb illum tajt tħares lejħek u tajdar xoxta. Tista' tajt Mhux veru. Ekku, rajtu jarġa jitwielet jiena. Kemmi sabiħa u hekk jiġifieri min jaf jiġifieri jekk tqabbel. Kif ħassejtek meta ħsib li sa titilfu? U kif tħossok illum meta tara ħaj u mimli ħajja dat-tifel. Eżattament. Tista' tispjega li x'ħassejt hekk. Ifimni. Id-dwejja. Dwejja akbar, panik, ġili kont qed tinsuq u nikpi. Ħan itilfu. Għax ma tafx sa fej jew meta mbagħad tibda tgħid issa għax ġimgħa għal ħares nitilfu issa, mbagħad għax xahar. Qed tifhem, mbagħad beda ġej, mbagħad tibda tgħid imma dan sa fej ħajbqa' jimprovja. U llum kif tħossu hekk il-fatt li qed tarah għandu ħajja sħiħa kif kienet Illum qabel l-inġili. bħala familja u bħali laki ħafna li għadna fl-imkien il-biraħ ċelebrajna il-birthday tiegħi u għadna ġifieri we're very lucky li għadna erba'. U ta' dan tirringrazzja l-Alla mhux hekk. Eżattament. Dak it-talb li tlabt biex il-mulej iħalli ħaj fosfhom u mimli enerġija. Dak it-talb u t-talb li talbu naħseb daqsjew iktar ħafna nies li għas nafhom. Anka jiena għadt in-nies fil-Knisja jitolbu Stajna kieku daqs kemm irċivejna żejt imbirek u ilma mbirek, stajna niftħu ħanut naħseb. Għas-support. Inkredibbli kemm l-iskantajt kemm jemnu n-nies. Kemm jemnu n-nies ara. Bqajt skantat ħafna. Anka dina dan għall-proċess mill-mew tal-ħajja aħna nagħmluh fil-fidi tagħna. Fil-fatt aħna fil-mamodija tagħna ngħaddu mill-mewt għall-ħajja. Għax inkunu mejtin bidnu fi stat mingħajr Kristu, imbagħad fil-mamodija isna nirxuxtaw mill-ġdid. Għalhekk li ngħaddu mill-mewt tal-ħajja hija possibbli mhux biss għax jistgħu jsiru mirakli bħalma sar fil-każ ta' Lażru li Ġesu qajmu mill-imwiet, bħalma sar fil-każ ta' Luk illi bit-talb tagħna u għaliex Alla hekk oġbu reġa' taħt is-saħħa mill-ġdid, imma jsiru ħafna mirakli spiritwali illi xi ħadd ikun mejjed fi dnub, qalbu maqtuwa minn kollox u għaliex jerġa' jiltaqa' malla u jġedded il-fidi tiegħu falla, jerġa'
ikollu ħajja ġdida, ħajja sabiħa, ħajja fil-ferħ u ħajja mimlija ta' miet. U dan nawgura li jkollu kulħadd. You're everlasting, you never change. Your love is strong, yes, it remains.